Is-suldati Maltin li għadhom kif qattaw 3 xhur fuq missjoni kontra l-piraterija fis-Somalia, missjoni meqjusa bħala suċċess waslu lura Malta. 12 suldat Malti nataw medalja kommemorativa ta' din il-missjoni apport il-bastiment militari Olandiż Johan de Witt. Il-preżentazzjoni saret mill-ambaxxatur Olandiż għal Malta Robert Jan Gabriels u l-kaptan tal-bastiment Ben Beckering. Waqt diskorsi li saru apport il-bastiment stess li fuqu saret il-missjoni u li għamel xi ħin sorġut fil-port il-kbir fit-triqtu lura lejn l-Olanda. Tkellmu wkoll il-kap kmandant tal-Forzi Armati il-Brigadier Martin Schwireb u l-assistent parlamentari fl-uffiċċju tal-Prim Ministru Franco De Bono. L-erba kelliema faħru l-mod kif is-suldati Maltin integraw mal-kollegi Olandiżi u qalu li dawn għamlu isem mal-Forzi Armati u għal-Malta. Proprju dwar dan ħadna il-kummenti tal-Kaptan Beckering. The crew, the detachment, truly integrated within the Dutch team. And I think we have returned to Malta as one big operational unit. With lots of good memories. Is-suldati Maltin wettqu numru ta' missjonijiet flimkien mal-Marines Olandiżi fejn għamlu rondi tal-ibħraw f'missjonijiet fuq l-art żammew lill-pirati milli joħorġu fuq il-baħar. F'każ minnhom is-suldati Maltin arrestaw grupp ta' pirati li kienu fuq din id-dgħajsa sejra u tipika ta' dawk li jużaw il-pirati Somali. Is-surġent Alan Harvey mexxa t-tim Malti waqt din il-missjoni. Kien hemm evidenza biżejjed li huma pirati. Ersaqna lejha tajthom iċ-challenge waqfet id-dgħajsa. Sadan it-tant u l-koplament tal-erba minni soħra tat-tim tiegħi kienu niżlu mill-ieħor, interċettajnihom, waqqafnihom bordjajna fuq id-dajsa, ċedew mill-ewwel bażikament u eskortajnihom li dan il-vapur. Skont is-surġent Harvey, wieħed mill-aktar fatturi importanti kien it-taħriġ li nataw qabel li naqdu ma' din il-missjoni tal-Unjoni Ewropea. Repetu ħafna l-istess drills li nagħmluhom 50 darba. Però automatikament kif tanqa biċċa xogħol, inti tant kien tkun mallem u moħħok jiġi f'dik il-kundizzjoni li inti automatikament tlaq panikja żomm relax u x-xogħol jiġi waħdu. Fil-waqt li wara ċeremonja kien evidenti li s-suldati kienu qed jistennew biex jingħaqdu mal-ġenituri, nisa u tfal tagħhom, kollha kemm huma esprimew sodisfazzjon li nataw l-opportunità li jipparteċipaw f'missjoni biex ikun hemm stabilità fl-ibħra madwar is-Somalja, kif ukoll biex itejbu l-ħiliet professjonali tagħhom. Kienet għażla tagħhom li jieħdu sehem f'din il-missjoni propju biex jiksbu l-esperjenza f'dawn it-tip ta' missjonijiet militari.